Maria Lourdes Aġus mitet f'gata dan ħareġ mix-xhieda tat-tabib forensiku Mario Scerri fit-telet jum tal-ġuri ta' Michael Emanuel ta' 33 sena mill-Kosta tal-Avorju li jinsab mixli bil-qtil tas-sieħba tiegħu fil-15 ta' Settembru tal-2018. Fix-xhieda tiegħu it-tabib Scerri għalli meta marru fuq il-post kollox kien jidher normali u ma kienx hemm sinjali ta' kommozzjoni u għaxxet li fuq is-sodda kien hemm il-vittma mottija bliżar b'wiċċa lejn il-ħajt u bimħadda bej wiċċa u l-ħajt. It-tabib Scerri xed fil-qorti li u beda jeżamina il-katavru u sabt benġil fuq wiċċa fonqa u blekaj fuq in-naħa tax-xellug. Scerri xed li meta eżamina il-katavru dakinhar l-instabet hija kienet ilha mejta għal madwar 8 sigħat. Xed ukoll li fil-kamra mortwalja kien sab ukoll li fuq in-naħa ta' ġewwa ta' xufteha kellha qsim u brix li jseħħ meta wieħed jifga. Mill-awtopsja ħareġ ukoll li taħt il-qurrija il-vittma kellha tbenġila kbira u emorraġija b'dawn iseħħu qabel mietet. Xed ukoll li meta aktar tard eżamina lill-akkużat fid-depo ma sab l-ebda ġrieħi fuqu.